Evidenza ċirkostanzjali biżżejjed biex twassal għal ħtija ta' żewġ sajjieda akkużati bil-qtil ta' Albert Brian Rosso. Il-qtil kien ippjanat bl-akkużati jagħmlu minn kollox biex jaħbu jagħtu l-evidenza. Dan kien delitt ippjanat u premeditat. Dan intqal mill-avukat Angel Vella waqt it-trattazzjoni tagħha hekk kif il-ġuri ta' Rosso li qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera daħal fil-5 jum tiegħu. L-avukat Angel Vella staqsiet min kellu l-interess jitfil GPS tad-dajsa li ġiet imtella l-art fuq ordni tal-maġistrat dwar l-informazzjoni konfidenzjali li s-Supretendent Luis Calleja qalet li kellha fuq il-każ. L-avukat prosekutur sostniet li l-prosekuzzjoni obbligata li tressaq kull prova. I qalet li mill-provi rriżulta li hemm Tini Buġejja ċempel biex imur id-dar tiegħu f'Marsa Xlok u hemm prova li saret telefonata dakinhar li jeb il-vittma. L-avukat insistiet li l-għan tal-akkużati kien li jwerruh dan sabiex Rosso ma jersaqx aktar lejn id-dajsa d-diżajer. It-Taljani għandhom għalik hekk kienu jgħidulu b'mod repetut. Barra minn hekk l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo ukoll xehed kif li Rosso kienu qed jedduh. L-avukat Angel Vella sostniet li kienu jsemmulu wkoll il-mafja fejn letteralment werruh bil-messaġġ tat-teddid. Intant meta kienet jagħmel il-kontro replika tiegħu l-avukat Franco De Bono li qed jidher għal Tini Buġejja qal li l-każ kontra l-klijent tiegħu u l-akkużat li ieħor Piero Di Bartolo huwa mibni biss fuq il-fantasiji u s-suppożizzjonijiet. De Bono qal il-ġurati li hawn m'għandniex ċertifikat tal-mewt u d-deċiżjoni trid issir fuq dak li nstema fil-qorti u mhux dak li jingħad barra. Huwa saħaq li tweġiba hija l-prova u mhux il-mistoqsijiet li saru fil-ġuri. De Bono saqsek kemmx prova li Rosso jew inqatel meta qatt ma nstab katafru. L-avukat sostna li l-fatt li nstabet arma f'garaxx jew li kien hemm xi oġġetti maħruqa fil-madwar ma jfissirx li Rosso inqatel. Huwa saħaq li jekk it-tweġiba hi li jista' jkun inqatel din mhux biżżejjed skont il-liġi biex ikun hemm prova irid ikollok il-katafru, issir awtopsja u tiġi stabbilita l-kawża tal-mewt. Hawnhekk De Bono tenna li fuq iż-żewġ akkużati ma hemm l-ebda prova. L-avukat Franco De Bono qal il-ġurati li l-affarijiet iridu jaħdmu fil-parametri tal-liġi. L-avukat difensur qal li l-prosekuzzjoni spiċċat tattakka x-xhieda tagħha stess. Bl-attakk fuq ix-xhieda, il-każ kompla jereq. Il-ġuri issa se jissok tas-sibt filgħodu bl-imħallef mistennija tagħmel ir-rimarki tagħha qabel tibgħat lill-ġurati jiddeliberaw.